Grupp ta' 21 intraprenditur Malti bdew il-missjoni ta' negozju fil-Ghana organizzata minn Trade Malta u mmexxija mill-President ta' Malta Marie-Louise Colero Preca. In-negozjanti se jingħataw l-opportunità li jintroduċu l-prodotti u s-servizzi tagħhom f'dan il-pajjiż bil-għan li jinbnew kuntatti jew saħansitra jkunu stabbiliti ferat ta' negozju Maltin fil-kontinent Afrikan. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela li qed jakkompanja delegazzjoni stqarmana li l-Ghana, kumpaniji Maltini u kumpaniji bażati f'Malta għandhom opportunitajiet kbar minħabba l-potenzjal li għadu qed ikun esplorat. L-aspettattivi huma diversi u l-potenzjal qiegħed hemmhekk. Il-Ghana huwa pajjiż li qed jiżviluppa u allura l-potenzjal li qed jinvesti fih huwa kbir ukoll. U għalhekk meta wieħed jara anki ir-rata ta' tkabbir li ikollu u l-aspirazzjonijiet tal-istess pajjiż, naħseb li Malta tagħmel tajjeb u l-kumpaniji Maltini jagħmlu tajjeb li jħarsu lejn dan il-pajjiż li qed jiżviluppa u allura hemm art tammiela kif ngħidu. Dan anke fid-dawl li fl-aħħar snin il-Ghana sar wieħed mill-aktar hubs reġjonali Afrikani li joffri opportunitajiet għall-aċċess tas-suq tal-Afrika tal-Punent, suq illi pajjiżna għadu ma daħalx fih. Bħal Malta fil-Ghana l-lingwa Ingliża hija l-lingwa uffiċjali li tintuża fin-negozju u għalhekk hija iktar faċli li negozjanti Maltin jistabbilixxu ruhom hemm. F'din iż-żjara l-Gvern Malti se jiffirma t-tieni Memorandum of Understanding ma' dan il-pajjiż. Bl-ewwel wieħed kien dak iffirmat 3 snin ilu fuq livell tekniku dwar il-prospett ta' kollaborazzjonijiet f'diversi oqsma. Dan il-ftehim fissrinna l-Ministru huwa wieħed li ħares li jistabbilixxi kollaborazzjoni ta' konsultazzjoni fit-teħid ta' ċerti deċiżjonijiet politiċi. Għaldaqstant ir-relazzjoni li ftit li xejn kienet teżisti fil-passat bejn Malta u l-Ghana mistennija tissaħħaħ. Il-possibilitajiet huma diversi f'livelli differenti, mill-aspett edukattiv, l-aspett kulturali, l-aspett tat-turiżmu, aspetti oħra wkoll, anke fuq livell politiku huma diversi u l-potenzjal qiegħed hemmhekk.